Ahmed Ħames ta' 22 sena mis-Sirja residenti Gwardamanġa tersaq il-qorti akkużat li bejn 23 u l-24 ta' frar fil-bajja ta' San George f'San Ġiljan stupra mara. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Matthew Spanjol spjegat li fl-24 ta' frar il-pulizija rċevit rapport ta' stupru mill-vittma madankollu l-arrest sar fit-8 ta' Marzu wara li l-vittma identifikatu ġewwa Paċeville. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll li minkejja li l-vittma għarfet lil Ħames u ma rafix. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u permezz tal-avukat Noel Bianco talab għal ħelsin mill-arrest. Il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li jmur jgħix ma' kuġinuh hekk kif bħalissa l-akkużat kien jgħix ma' sħabu f'Kirja u kien hemm biża' li jaħrab. Huwa ġġornat ukoll ma jagħmilx kuntatt mal-vittma u jiffirma l-assa ta' Birkirkara ma jiffrekwentax il-lokalità ta' Paċeville u San Ġiljan u li jkun ġewwa sa 8:30 ta' filgħaxija. Cody Max Galli ta' 23 sena residenti San Ġiljan tressaq il-qorti akkużat li fis-7 ta' Marzu darab lis-sieħba tiegħu biġrieħ ħfief. Huwa kien akkużat ukoll li fix-xhur ta' qabel għeddet lila u lill-familta bi-vjolenza. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Matthew Spanjol spjegat li l-vittma ppreżentat ukoll ċertifikati mediċi u kif ukoll ritratti fl-assa tal-pulizija. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u permezz tad-difiża talab għal ħelsin mill-arrest. Madankollu l-prosekuzzjoni m'oġġezzjonatx għat-talba tad-difiża filwaqt li talbet sabiex tinħareġ ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Gabriel Lavella laqgħet it-talba għal ħelsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet fuq garanzija personali ta' 5,000 euro. Il-kundizzjonijiet huma li ma jagħmilx kuntatt mal-vittma u li jiffirma fl-assa ta' San Ġiljan darbtejn fil-ġimgħa. Sasha Miriġ Bardelli, Franċiż ta' 18-il sena residenti f'Taslima, tersaq il-qorti akkużat b'serq aggravat minn stabbiliment tax-xorb f'Taslima li kkawża ħsara fl-istess stabbiliment u li kien fis-sakra f'post pubbliku. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Bernardet Valletta spjegat kif oriġinarjament fil-każ kien hemm involuti żewġ persuni, madankollu l-ġuvni li ieħor irritorna lejn Franza l-għada. Il-prosekuzzjoni komplit tgħid li waqt li kienu fis-sakra żewġ żgħażagħ kissru l-ħġiġa ta' stabbiliment fit-triq li kienu joqogħdu fiha u minn ġo fiha bdew idaħħlu idhom u jisirqu l-fliexken tax-xorb. Tant kemm kienu fis-sakra spjegat il-prosekuzzjoni li saħansitra serqu wkoll fliexken finti tat-teżjin minn għalihom li kienu mimlija bix-xorb. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat tad-difiża Joseph Brinkat spjega kif l-akkużat iddispeċih ta' dak li jagħmel u li lest iħallas ammont ta' flus li jkopru d-danni u l-affarijiet li seraq. Bekk il-qorti sabet lill-akkużat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.